Fil-jum tal-ġimgħa ġiet ċelebrat jum l-erwieħ kollha. Min kelli fl-aħħar snin innaqsu diversi tradizzjonijiet u użanzi marbuta ma' dan il-jum u kif ukoll ma' ċerimonja marbuta mal-mewt bħall-armar ta' Tubru u s-siċċamat li jdawru t-tebut funeral għadha b'saħħitha dik taż-żjarat fiċ-ċimiterji. Fjum l-erwieħ huma bosta l-persuni li jerħula lejn iċ-ċimiterju sabiex isellmu l-eżist tagħhom li ħallew din id-dinja u b'sinjal ta' rispett ifakru il-memorja ta' dawk li ħallewna permezz ta' bukkett fjuri jew xema fuq qabarhom. One News iżżar iċ-ċimiterju tal-Addolorata f'Raħal Ġdid f'dan il-jum fejn tkellimna mal-bejja tal-fjuri fost oħrajn li konfermaw li minkejja l-ħajja maġla xorta waħda in-nies għadhom jirrikorru fuq l-obra ta' dawk eżis għalihom. Minn dejjem il-ħajja maġla u tonqos ftit, però jasal il-ġurnata fejn dak li jkun jiġu konxju u iwa jiġu jżuruhom. Jiġu ta' jiġu, jiġu. Il-fjuri, apparti s-sinifikat tagħhom, iservu wkoll biex iselmu il-memorja ta' dak li jkun u għalhekk l-għażla tkun l-aħjar waħda minkejja l-flus. Lajt ħdejhom hekk l-aħħar post li poġġejthom u ma tistax poġġi xejn iktar ħlif bukket xemqa u bukket fjuri u xema. Din l-użanza fost il-Maltin tibqa' waħda b'saħħitha minkejja ċelebrazzjonijiet pjuttost moderni li uritna minn pajjiżi oħra marbuta mal-festa ta' Halloween li wkoll daħlet fil-kalendarju kulturali Malti. Dawk imdaħlin fi żmien matul dan il-jum jisimgħu sa zewġ quddisiet sabiex joffruhom għall-erwieħ tal-mejtin tagħhom.